mort sal-Wilġa, fejn seklu ilu konna morna jinwi, meta April kien ferjena bl-imħabba. Konna qadna naqbżu l-blat, niġru, u nżommu jitfid bħalma jagħmlu tfal iż-żgħar. Kien żmien meta r-rebbija ġennen l-imħuħ, tinfet il-qlub u tnixxi minn ġo fihom għalqa peprin. Ma ridna xejn aktar, ħlifni nibqgħu nżommu jitfid, inħossu l-elettriċità tivvibra ma' subajna u weġa kbira ġo sidirna li ma ridnija tieqaf qatt. Xtaqt biss noqgħod nott in-nemex kollu ta' fuq spallejha u mbagħad niġbru u niżirgħu mal-irqajja tal-Fjordulis. U dak il-ħin il-maħt fjura tal-ħalib it-tajr imrekkna taħt ħajt tas-sejjieħ. Kont ili omor ma nara waħda, mort niġri naqtaħħa u nagħtihilha. U id bissimit li u qalt li, iva, bħalma jagħmlu fl-istejjer, u jiena suppost inxomma hekk. U resqita lejni mnifseha. M'intix tinduna li snitli. Illum aħna storja fi ktieb li kieku kellna mmorru nidħlu hemm f'dik id-dwejra ta' fuq is-sis għandna minejn insibu jistennewna 3 platti bis-smit sħun. U daħdek il-ħarruba x'aktar xemm il-lupu jistennini ngħaddi minn qudiemu fi triqti għal ant id-dar tan-nanna. Iżda jiena ma se nħalli ebda lupu jibilek, qedtilha waqt li warrabtilha troffa xahar minn quddiem għajnejha. Illum jiena tifla ta' 6 snin, qaltli. U jiena għadni kemm għamilt il-preċett weġibta. U minnu fih rġajt qabattilha ida fidi u stħajilt nisejjer nwassala sal-bib tal-iskola jew sal-lezzjoni tal-mużew. Tħobbni? Staqsietni. U jien weġibta li nħobba daqskemm il-Wilġa tħobb il-ġarġir u mħabbita qed inħossa xoq li qalbi bl-istess ħlew u qawwa li bija l-ħarrub xoq il-blat. U qalt li tħobbni bħalma n-naħa li ħobb is-silla u ż-żar tal-larinġ. Mbagħad imteddejna fuq il-ħaxix u għadna nħarsu lejn ix-xemx jew taqta' l-kobob ta' sħab u sensilhom kullana. Kellha fuqha libsa ħamra dakinhar. U malli ntelqet fuq wiċċ il-Wilġa, il-bisa nbidel f'bukketti ta' silla u ħabb il-qamħ u n-naħal ġie jsoffi l-benna minn fuq il-bisa u mill-wardi ta' ħaddejha. Qomt fuq mingbi u ħarist leha. Ma kellix kuraġġ imbusa. Dak kien mument sagru li lanqas bewsa ma kienet denja li tiksru. Erġajt intlift nott in-nemex ta' spalleha u nipprova nifhem xi tkun dik il-weġa kbira li kienet għodda qasmitli l-qafas ta' sidri. Imbagħad ħasditni, taret fuq ġemba u qalt li nixtieq immut. Hawnhekk, issa, qabel ma l-istorja tagħna tintemm biqsim il-qalb, niklu l-basal tal-ansar u mmutu hawn flimkien. Għax għandha tintemm biqsim il-qalb, staqsejta. Għax imħabba kbira bħal tagħna ma tistax tispiċċa mod ieħor. Bħal dik ta' Mark Antonio u Kleopatra, ta' Romeo u Giulietta, Paolo u Francesca, Juri Zivago u Lara, Anna Karenina u l-Konti Aleksej. Iva ħanini, l-istejjer tal-akbar imħabba, kollha bil-qsim il-qalb jispiċċaw. Imma aħna tfal ta' 6 snin weġibta waqt li ġbit lejja u l-istorja tagħna tispiċċa they lived happily ever after. Ma weġbitnix. Reġgħet intelqet wiċċa l fuq u għalqet għajnejha. U mbagħad tgeddisna u tattejna biż-żanżin tan-naħal u l-kullana ta' sħab u rqadna. Illum mort sal-Wilġa fejn seklu ilu jien u konna żrajna n-nemex ta' mħabbitna mas-satar u l-Fjordulis. Imma la sibt id-dwejra bil-platti ta' smid, la sibt is-silla u l-ħabb il-qamħ u lanqas żanżin ta' naħal. Kien hemm biss il-lupu jsuq il-gafef u jħaddem il-krejnijiet. U li ekku tal-ħina itennili li l-istejjer tal-akbar imħabba dejjem jispiċċaw beqsim il-qalb.